L-ambjent l-pjanar li sallum lum edin it nejn taħt il-mepa għandhom jiġu taħt entitajiet separati. Dan għaletu l-Kommissjoni tal-Ambjent tal-Knisja f'dokument indirizzat l partiti politiċi maħruċ ġemat qabel l-elezzjoni ġenerali. Il-Kommissjoni tejt li ila mill-2008 titlob għal din is-separazzjoni. Il-Kommissjoni tisħaq li din is-separazzjoni għamżon li sir fl-aħjar interess taċ-ċittadini fid dokument jinaħt li dawn l-autoritajiet għandhom ikunu maħtura direttament mill parlament u responsabli direttament leħ. Il-ġemali għaddiet il-Partit Laburista ħabbar li waħda mill proposti għaw l-anintijaw għal-reforma ta' vera fil-mepa hija propju li l-osma tal ambjent u l pjanar ikunu separati. Intan fil pieta tal dokument il kummissjoni titkellem anke fuq l operata tal-Enemalta fejn talbet iktar kontabilita u regolarizzazzjoni insistiet u koll għal tariffi ta' dawl raġonevoli u enerġija li tkun ibbazata fuq fuels li ħam ġuan as. Tejtu koll li għandu jinaħta kumpens li l-dawk li sofrew telf fil kwalità tal-ħajja minnħabba deċizjoniet ħziena. Il-Komissjoni tal-Ambjent tal-Knisja id koll li pajizna sallum kellu politika ambjentali frammentata konflitti bejn policies differenti, il komissjoni ittemp appell biex il monitoraġġ tal-kwalità tal-ambjent li nejxu fih jitjib